Fil-Global Happiness Report, il-Gvern Malti niżżel lil pajjiżna 8 postijiet biex tpiċċajna taħt in-Nikaragwa u l-Vjetnam, rapport li juri kif il-Maltin qed iħossuhom dejjem anqas liberi f'pajjiżhom stess. Ir-rapport annwali jikklassifika 147 pajjiż madwar id-dinja u jikklassifika kull pajjiż bażi tal-kwalità tal-ħajja kemm il-persuna tistenna li tgħix, il-ġenerożità tal-poplu, il-korruzzjoni u l-għajnuna soċjali. Preżentament f'dan ir-rapport Malta tinsab fl-aktar post baxx li qatt kienet tul dawn l-aħħar snin bil-pajjiżi nordiċi jibqgħu jiddominaw il-klassifika tal-Global Happiness Index. Fir-rapport ħareġ ukoll kif il-Maltin huma fost l-aktar popli ġenerużi fid-dinja. Madankollu fejn jidħol il-ħin moti fil-volontarjat, Malta kwalifikat fi 53 post, waħda mill-inqas rati ta' għajnuna volontarja qatt rapportati f'kemm ilu jiġi kommissjonat dan ir-rapport f'Malta. Apparti minn hekk il-perċezzjoni u l-inkwiet tal-poplu fuq il-korruzzjoni baqgħet tippersisti f'pajjiżna u Malta spiċċat tħabbata ma' pajjiżi tal-Amerika t'isfel u l-Asja fost l-oħrajn. Fl-aħħar nett fl-analiżi dwar jekk il-Maltin mhumiex kuntenti u liberi li jagħmlu dak li jixtiequ bħajjithom, jidher li sena wara sena dan is-sentiment ta' libertà donnu dejjem aktar qed jiġi minat b'Malta tikklassifika fi 52 post fost il-147 pajjiż fir-rata tal-libertà fost il-popli tad-dinja.